Żewġ sondaġġi pubblikati l-ħadd mill-gazzetti It-Torċa u l-Malta Today urew żieda fil-fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela u l-Partit Laburista kontra l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech u l-Partit Nazzjonalista. Id-distakk fil-fiduċja bejn iż-żewġ mexxejja ivarja minn kważi 21% fit-Torċa għal madwar 15% fil-Malta Today, filwaqt li bejn il-partiti ivarja minn 8.4% fis-sondaġġ tal-Malta Today għal 10.7% fl-istħarriġ ta' Dr. Vincent Marmara ippubblikat fit-Torċa. Dan ifisser distakk ta' bejn 21,500 vot u 26,500 fi żewġ sondaġġi li b'mod komuni jgħidu li l-Partit Laburista u l-mexxej tiegħu żiedu il-fiduċja. Iż-żewġ sondaġġi b'mod identiku ibassru turnouts ta' kważi 70%, persentaġġ mill-elettorat jgħid li mhux se jivvota. Skont il-Malta Today, Abela hu fdat minn 38% tal-elettorat kontra 23.3% li jikseb Grech, differenza ta' 15%. Hawn l-istħarriġ jgħid li filwaqt li l-Prim Ministru żied il-fiduċja b'1.2%, Grech naqqasha bi 2.8%. Is-sondaġġ tal-Malta Today jgħid li l-Prim Ministru għafdat aktar minn Grech fost il-kategoriji kollha tal-età u f'5 minn 6 reġuni madwar il-pajjiż kollu. Skont it-Torċa imbagħad 45% tal-votanti għafdaw lill-Prim Ministru, jiġifieri kważi 21% iżjed mill-kap tal-Oppożizzjoni. It-Torċa tajt li 81% ta' dawk li votaw lil Partit Laburista fl-aħħar elezzjoni ġenerali għandhom fiduċja fil-mexxej Laburista, bil-kontra tal-votanti nazzjonalisti sentejn ilu li aktar minn terz minnhom ma jafdawx lil Bernard Grech bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Is-sondaġġ tal-Malta Today sar bejn it-13 u l-21 ta' Mejju, filwaqt li dak tat-Torċa minn Dr. Marmara sar bejn l-20 u l-24 ta' Mejju b'kampjun ta' 1000 persuna.